Feluq il-50 anniversarju minn mindu pajjiżna beda relazzjonijiet diplomatiċi mill-qrib maċ-Ċina, inħarġet bolla kommemorattiva li saħansitra tur il-konkatedral ta' San Juan u dak li huwa magħruf bħala t-Tempju tal-Ġenna fiċ-Ċina, fiċ-ċentru ta' Beijing. Iltqajna Mareno Kalleja li għadu jaħdem bisħieħ sabiex isaħħaħ ir-rabtiet ta' Malta maċ-Ċina u tlabnih jgħidilna x'ifissru għalih ir-rabtiet mill-qrib ta' pajjiżna maċ-Ċina. Kif tafu intom dak bdija Mintoff, meta maru ta' uħlaqa ikbar minn Nixon, l-ikbar tleċċur qabel, u r-rabta bejn iċ-Ċina u Malti hija importanti għax kienu ċ-Ċiniżi strumentali biex aħna żganġajna mid-dipendenza minn fuq is-servizzi Ingliżi u l-ikbar ġiex proġetti f'Malta, il-Number 6 Dock u l-Freeport bnew huma. Staqsejnieh ukoll dwar is-sinifikat ta' din il-bolla kommemorattiva. Dak juru kemm jirrispettawna ċ-Ċiniżi. Fl-elu il-50 sena ħarġu bolla kommemorattiva bil-San Juan u t-Temple of Heaven, l-iktar tempju magħruf fiċ-Ċina. Dak juri x'rispett kbir għandhom għal Malta, dit-tikka Malta. Jena proud għalhekk ħadd pjaċir għax dika bolla speċjali, bolla rari.